Cane program e situatë salil kombin e skativa të Parlament Europeu. Nikol Buġeja nsellim lekun il-ekal program l-Ewropej. Illum ser nitrattaw suġġett interessanti ferm għal ġenituri kollha fostkom. Ser nitkellmu dwar is-sigurtà u l-istandards Ewropej tal-ġugarelli. Żgur li kulħadd jiftakar xi ġugarell favorit li kellu fi tfulitu, iżda kemm hu importanti wkoll li bħala ġenitur tista' tserraħ moħħok dwar il-kwalità tal-ġugarelli li tixtri għat-tfal tiegħek sabiex dawn ma jkunu tal-ebda ħsara. Fis-servizz tal-lum ser naraw kif l-Unjoni Ewropea għandha liġijiet li jirregolaw il-manifattura tal-ġugarelli u anke l-importazzjoni ta' ġugarelli minn barra l-Unjoni sabiex jassiguraw li dawn ikunu ta' standard żoljin u ta' kwalità tajba. Segwi s-servizz tad-dettalji. Kull tifel u tifla madwar l-Ewropa iħobb jilgħab u kull wieħed minna jiftakar xi ġugarell favorit li kellu fi tfulitu. Iżda ftit nieqfu naħsbu kemm jeżistu regoli u regolamenti dwar il-manifattura, id-distribuzzjoni u l-beħ ta' dawn il-ġugarelli kollha illi nsibu fuq l-iskafif tagħna. U dawn bilan li jassiguraw li l-ġugarelli li nixru ma jkunux ta' periklu għat-tfal. L-industrija tal-ġugarelli fl-Ewropa hija waħda innovattiva u tagħti kontribut ekonomiku kbir. Fil-fatt huwa stmat li s-suq tal-ġugarelli għandu valur ta' madwar 17 biljun euro. U l-ammont ta' ġugarelli li jiġu importati minn barra l-Unjoni għandhom valur ta' madwar 9 biljun euro. Fl-Ewropa, din l-industrija timpjega madwar 100,000 persuna u hemm madwar 2,000 kumpanija li operaw fil-manifattura, distribuzzjoni u beħ tal-ġugarelli. Din l-industrija hija importanti għas-saħħa u tkabbir ekonomiku tal-Unjoni Ewropea iżda hija essenzjali li tiġi regolata b'mod effettiv sabiex il-kwalità tal-ġugarelli li jiġu manifatturati fl-Ewropa jew li jiġu importati u mibjuajn fis-suq Ewropew ikunu ta' kwalità għolja u jilħqu lura livell ta' sigurtà. Għal dan il-għan, l-Unjoni Ewropea ila snin twal taħdem sabiex timponi standards ugwali madwar l-Istati membri kollha. Teżisti wkoll direttiva li tiddeskrivi kif għandhom jintlaħqu dawn l-standards. Bla dubju ta' xejn, dawn l-standards u regolamenti ma jkollhom l-ebda sugu jekk ma jkunx hemm implementazzjoni effettiva tagħhom. Kemm il-Kummissjoni Ewropea kif ukoll l-awtoritajiet nazzjonali għandhom mekkaniżmu ta' monitoraġġ. Iżda f'dawn l-aħħar xhur tresqet proposta Ewropea li jkun hemm reviżjoni tal-istandards tal-ġugarelli u ta' kif dawn qed jiġu ċċekkjati u assigurati. Studju li sar mill-Kummissjoni Ewropea identifika xi aspetti tal-liġi eżistenti li jistgħu jiġu mtejba fosthom l-istandards tas-sigurtà u l-infurzar tal-liġi. L-Unjoni Ewropea tħoss li hemm bżonn li l-istandards jiġu riveduti sabiex jindirizzaw l-iżviluppi fl-industrija, pereżempju l-użu ta' ċerti kimiċi fil-proċess ta' manifattura. Barra minn hekk, l-Unjoni Ewropea temmen li hemm lok fejn l-infurzar tal-liġi tista' tiġi mtejba wkoll. Waqt li d-direttiva eżistenti titratta l-istandards tal-ġugarelli waqt il-manifattura tagħhom ma titrattax b'mod ċar kif l-istati membri għandhom jiċċekkjaw il-prodott qabel ma jinbih. Għalhekk l-Unjoni Ewropea qed tipproponi reviżjoni tal-liġi sabiex inħoloq mekkaniżmu aktar effiċjenti ta' spezzjonar kemm waqt il-manifattura kif ukoll meta l-ġugarell jasal fuq l-iskafef lest għalbeħ lill-konsumatur. Fil-programm tal-lum ridna nagħtu ħarsa wkoll lejn dak li qed isir fuq il-livell nazzjonali sabiex dawn l-istandards jiġu garantiti fil-manifattura u l-beħ tal-ġugarelli f'pajjiżna. Tkellimna ma' Sur David Pulis, l-assistent kap tad-Direttorat għall-affarijiet regolatorji fiħdan il-Malta Standards Authority. L-Ewropa ħarġet liġi fil-1988 li tirregola x'għandhom bżonn ġugarelli biex jitpoġġew fuq is-suq Ewropew. Ovvjament, l-aims kienu tnej, wieħed nissalvagwardjaw is-sejfi tal-konsumatur, li f'dal każ hija punt importanti ħafna pereżempju fejn tkellmu fuq tfal, u l-aspett ieħor huwa relatat mal-industrija, li l-industrija jkollha ambjent fair fiex topera
ħalli kulħadd jimxi ma' l-istess liġijiet u kulħadd ikollu l-istess opportunitajiet. Il-liġi Ewropea tissettja ċertu minimum safety criteria ngħidulhom aħna li kull toj irid ikun konformi magħhom, irid jiġi ttestjat ma' dawk il-kriterja. Eżempji ta' dawn nistgħu nsemmu electrical safety, ovvjament it-tifel ma jridx jieħu xokk minn dan it-toj, għandek aspetti kimiċi, ma jridx ikun hemm ċertu kimika li tagħmel riskju għas-saħħa tat-tifel, fosthom anke ta' rilevanza s-sena l-oħra kellna każ ta' ħafna toys ġew miġbura minn fuq is-suq ħabba li kellhom livell għoli ta' ċomp fiż-żebgħa tagħhom. Dik kienet kontra l-liġi, x'tgħidlek il-liġi. U ħafna affarijiet oħra bħal hygiene u whatever, hemm ħafna affarijiet. Is-Sur Pulis kompla jispjega kif il-konsumatur jista' jiċċekkja li qed jixtri prodott ta' kwalità għolja. Segwi l-kummenti tiegħu. In terms ta' labeling, konsumatur x'ħajsib u x'għandu jara fuq toj, inti għandek żewġ aspetti. L-ewwel qed għandek l-aspett ta' labeling li huwa indirizzat lej l-awtoritajiet iktar minn hekk. Għandek palma għandek CE mark. CE mark li hija at the end of the day hija dikjarazzjoni minant il-manifattur oriġinali jew il-persuna responsabbli tal-prodott li inti il-prodott huwa safe u konformi mal-liġi. Mbagħad għandek marking zoħra u labeling li huwa intenzjonat lej il-konsumatur. U huwa importanti li l-konsumatur jagħti każhom. Fosthom l-iktar importanti huma dak li nsejħulhom aħna instructions for use jekk ikun hemm u jekk ikun hemm bżonn, u anke il-warning signs. Il-warning signs jista' jkollok pereżempju dat-toj ma jistax intuża minn tifel li għandu iktar li għandu inqas minn tliet snin pereżempju. Jew dat-toj għandu ċertu aspett perikolus li allura importanti jkun hemm adult miegħu waqt li qed jintuża dat-toj. Jew jgħidlek f'każ ta' toys li jistgħu jintużaw fil-baħar, jgħidlek pereżempju dat-toj ma jistax intuża f'baħar ta' ċertu font. Dawn importanti l-ewwel net, ovvjament, peress li aħna qed nitkellmu Malta, lingwi uffiċjali huma l-Malti u l-Ingliż, ma l-importanti li kull ġugar li jidħol f'Malta dawn l-informazzjoni kollha jkunu bil-Malti jew l-Ingliż. U importanti wkoll li l-konsumatur dawn affarijiet mhux talli jfittixhom u jaqrhom, talli jifhimhom u anke iżommhom f'moħħu. Dak kien is-Sur David Pulis, l-assistent kap tad-Direttorat għall-Affarijiet Regolatorji fiħdan il-Malta Standard Authority. Bħal dejjem, jekk trid terġa' segwi dan il-programm jew xi programm ieħor tal-Ewropej, tista' żżur is-sit www.ewropej.com. L-Ewropej jintwara ta' kuljum fuq dan is-sit. Jekk tixtieq tibgħat xi kummenti jew mistoqsijiet dwar l-Unjoni Ewropea, tista' tibgħat email fl-indirizz info@ewropej.com. Jekk għandek xi mistoqsija dwar is-suġġett li trattajna llum, tista' tagħmel kuntatt mal-Uffiċċju tal-Informazzjoni tal-Parlament Ewropew li jinsab il-Belt billi tibgħat email fuq l-indirizz epvalletta@europarl.europa.eu. Qabel ma nagħlaq il-programm nixtieq nirringrazzja lill-isponsors tiegħi Kukaj ta' The Warehouse ta' Sliema għal-ħwejjeġ, lill-Franċeska Rizzo għal-makeup u lill-Roberta minn Shine on Hair Studio għal-ċari. Infakkarkom li l-Ewropej huwa program kofinanzjat mill-Parlament Ewropew. L-Ewropej xandar kuljum bejn it-tnejn u l-ġimgħa qabel l-aħbarijiet prinċipali ta' 8 naqis inkwart, b'repetizzjoni wara l-aħbarijiet tal-11 ta' filgħaxija u b'repetizzjoni oħra fis-6 u nofs ta' filgħodu. Il-kumplament tas-serata t-tajba. Nilsaqgħu għadha. Kom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew.